L-investiment li qed tipproponi Sargas jammonta l madwar biljun euro. U met jitolbu lill gvern li lesti jibnu power station li traħħas il-kontijiet tad-dawl bin-nofs. Power station li tkun taħdem bi fuel li parti minnu jkun għadam ta' żebbuġ u l-parti l-oħra fossil fuel. Il-professur Edward Mallija qal lil One News li power station bħal din tħammeġ inqas minn tal-BWSC. Kif hija s-sitwazzjoni? Ovvjament ta' Sargas se tagħmel l-qassara. Fil-fatt impjant bħal da diġà jeżisti fi Stokkolma. Il-professur Edward Mallija li jispeċjalizza fil-qasam tal-enerġija qal li minn dak li ra u sema m'għandux għalfejn jiddubita li l-proposta ta' Sargas hija waħda ġenwina. Ġenwini ma' 18 xahar ilu l-kap eżekuttiv tal-kumpanija Sargas qal li ltaqa' mal-Prim Ministru iżda dan ftit li xejn ta' każ. Il-professur Mallija qal li dan lilu jinkwetaħ għaliex il-gvern kien missu tratta l-proposta ta' Sargas b'aktar serjetà għaliex dak propost huwa fattibbli u mhux straordinarju. Dil-proposta jista' jkun li l-awtoritajiet semgħu biha l-ewwel darba mingħand l-Onorevoli John Dalli, ma tix tkun insomma malizzjuż jew għaref biex tara li mill-ewwel l-awtorità ma nżidilhomx tajjeb. Oriġinarjament is-seminar tal-ġimgħa kellu jsir Villa Bigi taħt l-awspiċi tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. Iżda inħarġu l-inviti u tħabbru min kellhom ikunu l-kelliema il-chairperson tal-Kunsill Jeffrey Pulicino Orlando u l-Inġinier Nicholas Sammut dawn l-inviti kellhom u dan wara talba tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex il-Kunsill tax-Xjenza u t-Teknoloġija ma jkunx jaqsam xejn mal-organizzazzjoni ta' dan is-seminar peress li s-suġġett ma jaqax taħt id-dekasteru tagħhom. Jista' jkun li dik indikazzjoni oħra li l-awtoritajiet insomma ma niżidilhomx tajjeb. L-offerta u as-saġġ ma tantx ħadu ma trattawix. Il-professur Mallija appella biex dan is-suġġett jiġi trattat b'aktar serjetà u għalhekk dikjarazzjonijiet bħal tal-Prim Ministru huwa qal li għandhom jiġu evitati. Inkluż il-proposti li jinkludu li nużaw il-faħam, imma jidhirli illi l-gvern tiegħi bħala preferenza m'għandux imur lura għal soluzzjonijiet li jużaw il-faħam anke jekk il-faħam huwa l-iktar irħis. Rimarka vojta. Però eżjed minn vojta, skużi ta' għax il-Prim Ministru qed jinsa li jrid iħaddem l-extension ta' Delimara bi fuel li f'ċerti aspetti huwa maħmux daqs il-faħam. Heavy fuel oil biex isalva ċertu ammont ta' flus.